Natukom l-odwa tajba. Insellmulkom f'xandira diretta mill-Katedral tal-Assunta fil-Belt Victoria Għawdex, fejn se waslulkom il-quddisa tal-konsagrazzjoni u d-berik taż-żjud. Illum ħamis ix-xirka. L-ewwel jum tat-tridu qaddis tal-Għid jiftaħ liturġikament il-lejla bit-tifkira solenni tal-aħħar ikla tal-mulej, it-twaqqif tal-Ewkaristija u tas-saċerdozju ministerjali. Kif inidraw antika fil-Knisja Kattolika, nhar ħamis ix-xirka filgħodu meta jagħlaq iż-żmien liturġiku tar-Randan illi għexna flimkien f'dawn l-aħħar 40 jum u fuqhom, is-saċerdoti kollha tad-djoċesi, il-kleru kemm sekulari u kemm reliġjuż, jinġabru flimkien mar-raj spiritwali tad-djoċesi, l-isqof, sabiex fil-katedral, is-sede u l-katedra tiegħu minn fejn jippresidi lil din il-knisja lokali, flimkien miegħu iġeddu il-wedijiet tal-ordinazzjoni saċerdotali tagħhom, tal-għotja sħiħa tagħhom lil-mulej. Dik l-għotja illi ju talab minnhom fl-ordinazzjoni tagħhom, dik l-għotja illi toħodna lura għal dik il-ġrajja tal-aħħar ċena, fejn Ġesu wara li waqqaf l-Ewkaristija għal dawk il-kelmi teżis għamlu dan b'tifkira tiegħi. U bekk wera b'mod ċar ix-xewqa tiegħu illi kull darba illi fuq l-altar is-saċerdoti jiċċelebraw l-Ewkaristija u jerġa' jiġi ħaj fil-ġisem u d-dem tiegħu biex ikun ikel u xorb għal komunità pellegrina fuq din l-art. Is-sena 2025 li qegħdin fiha hija s-sena tal-ġublew tat-tama. Sena li għalhekk timlina mill-ġdid b'tama ġdida biex niġġeddu fil-mixja tagħna wara l-mulej Ġesu, illi jurina qabel xejn it-triq tas-salib illi twassal għal-glorja. Nidħlu bil-mod il-mod f'dawn il-jiem u sijat intensi ta' ħamis ix-xirka, il-ġimgħa l-kbira u sibt il-għid biex mal-mulej tagħna ngħixu l-akbar misteru tas-salvazzjoni tagħna. Nilqgħu b'mod partikolari lilkom il-morda, l-anzjani, telespettaturi u semmija oħra li qegħdin issegwuna grazzi għal din ix-xandira f'kollaborazzjoni ma' Radio Katedral Online TV għal dan il-moment għażiż. Ejjew dal-għodu b'mod partikolari impoġġu f'riġlejn il-mulej is-saċerdoti tagħna, speċjalment is-saċerdoti anzjani jew dawk illi jinsabu f'xi diffikultà. Ikun ir-raj it-tajjeb u sabiħ illi jerfaħħom fuq spalleħ huma wkoll in-naċ tiegħu magħżula biex miegħu f'ismu ikunu rajja għalina. Din hija ċelebrazzjoni mimlija b'tant sinifikat, ċelebrazzjoni li fija hija l-unika quddisa illi ssir fid-djoċesi kollha fl-ebda knisja oħra dal-għodu jew il-lejla ma ssir xi quddisa oħra li f'din ta' dal-għodu fil-katedral, waqt li l-lejla mbagħad fil-parroċċi naturalment jiftaħ it-tridu qaddis tal-Għid. Quddisa li fija l-isqof jikkonsagra iż-żejt tal-griżma, qed nirreferu b'mod partikolari dan il-każ l-ewwel kwalità ta' żejt huwa dak iż-żejt li jintuża għas-sagrament tal-griżma tal-isqof, għas-sagrament tal-ordni sagri, kif ukoll jintuża fis-sagrament tal-Magħmudija, waqt illi huwa żejt ukoll li jintuża f'okkażjonijiet speċjali sabiex jiġu midluka postijiet qaddisa bħal huwa f'dedikazzjoni ta' knejjes ġodda u ta' altari, jew anki ta' qnieben. Imbagħad wara dan l-isqof ibirek ukoll żewġ tipi ta' żjud oħra, iż-żejt tal-katekumeni u ż-żejt tal-griżma tal-morda. Xirka waħda flimkien mal-isqof tagħna Anton u l-kleru djoċesan tiegħu f'dan il-katedrala għal konċelebrazzjoni pontifikali li matula jiġu konsagrati żjud imqazza li imbagħad jitqasmu fil-knejjes tagħna biex jintużaw fis-sagramenti matul is-sena. F'din iċ-ċelebrazzjoni isiru koll it-tixdid tal-wedit tal-ordinazzjoni saċerdotali fejn is-saċerdoti ifakru u jerġgħu jġeddu l-impenn tagħhom lejn Alla u lejn il-merħla fil-waqt li aħna nweduhom l-akkumpanjament tagħna tul il-mixja permezz tat-talb.
Nitolbu b'mod partikolari matul din ċelebrazzjoni għas saċerdoti kollha li matul din sena qed jiċċelebraw anniversarju ġubilari mill-ordinazzjon tagħkom. Inħeġġukom tul iċ-ċelebrazzjoni issegwu permezz tal-kotba provduti u waqt il-kant insegwu minn fuq l-iscreens. Infakrukom li l-ġabra li ser issir matul din ċelebrazzjoni tmur bris il-manteniment tal-kleru fid-djoċesi ta' Għawdex. Inqumu bil-wifqa u nkantaw flimkien mal-kor. Il-kor tal-Knisja Katedrali jannema ċelebrazzjoni ta' dalodu li kif smajtu fija wkoll niftakru b'mod partikolari f'diversi saċerdoti mid-djoċesi ta' Għawdex li din is-sena qed ifakru is-7 sena mill-ardunazzjoni għandna saċerdot Monsinjur Giuseppe Farrugia Dimek, is-60 sena Monsinjur Achille Kawki u Monsinjur Giuseppe Gawci, il-50 sena Monsinjur Giuseppe Bezzina, Dun Manuel Kutajjar, Monsinjur Salf Tabone u Dun Salf Vella, kif ukoll il-25 sena Dun Joseph Farrugia, Dun Joseph Grima u Dun Ruben Mikallef. Dalodu niftakru b'mod partikolari f'dawn u fis-saċerdoti kollha tagħna, anki dawk li jinsabu jagħtu lill-Knisja servizz li nemmen xtutna f'pajjiżi oħra, partikolarment tal-missjoni. L-ispirtu tal-mulej fuqi, il-kliem li jintroduċi il-purċissjoni tal-bidu, propju sabiex nitolbu lill-Ispirtu Santu ikompli jikkonsagra bil-fwiħa taż-żejt tiegħu lil dawk li għażel għalih. Il-kliem ta' dan l-innu sabiħ li qed nisimgħu jitkanta jħodna mill-ewwel għal-liturġija tal-kelma tal-lum fejn fl-ewwel qari se nisimgħu dak illi Ġesu imbagħad fil-Vanġelu jerġa' itenni meta jitla f'post prominenti fis-sinagoga ta' Nażaret u jikkwota lill-profeta Eżajja fejn jgħid l-Ispirtu ta' Sidi l-mulej fuqi għax il-mulej ikkonsagrani biex inwassal il-bxara tajba lil-fqajrin, indewwi l-qalb miksura, inħabbar il-ħelsien lill-imjasrin u lil-ħabsin il-ftuħ tal-ħabs biex innidi is-sena tal-grazzja tal-mulej.
appuntu din is-sena ġubilari, sena imqazza illi tevoka dan il-kelmiet qawwija tal-profeta Eżajja illi Ġesu jerġa' jniedi b'mod solenni fis-sinagoga ta' Nażaret illi din hija sena tal-grazzja tal-mulej. Is-sena illi fija aħna pellegrini tat-tama nixorbu mill-lejjun tal-grazzja tal-mulej Ġesu illi lilna wkoll il-poplu Nisrani kollu Muhammad ikkonsagrana bħala poplu saċerdotali. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Ħuti Eżis inġbarna fl-imkien dal-għodu biex namlu memorjal, biex nejxu ir-rigal lotja tal-Ispirtu ta' Alla li jirċivejna permezz tal-ordinazzjoni saċerdotali. Biex nitolbu lil dan l-Ispirtu ta' Alla jkompli jaħdem fina fl-istorja tagħna kif inej bis-sabiħ u bl-ikraħ tagħha. U nitolbu wkoll l-Ispirtu ta' Alla jidħol fi żjud biex jasal imbagħad għand il-bnedmejn permezz ta' jdejna, permezz ta' djufija tagħna. Illum qegħdin hawnhekk ukoll biex nirringrazzjaw lil Alla d-don tas-saċerdozju matul tant snin. Monsignor Giuseppe Farrugia dimek qed jiċċelebra s-70 sena mill-ordinazzjoni saċerdotali tiegħu. Monsignor Achille Kawki u Monsignor Giuseppe Gauci qegħdin jiċċelebraw is-60 sena. Monsignor Giuseppe Bezzina, Dun Manuel Kutajjar, Monsignor Salf Tabone, Dun Salvella qegħdin jiċċelebraw il-50 sena. Waqt li Dun Joseph Farrugia, Dun Joseph Grima u Dun Ruben Mikallef qegħdin jiċċelebraw il-25 sena. Ejjew nroddu ħajr lil Alla flimkien għad-don tas-saċerdozju fl-istorja tal-bnedmin, mod partikulari fl-istorja ta' dawn il-persuni illi fil-providenza tiegħu u oġbu jasil. Ħuti Eżis, l-għana tal-ħnina ta' Alla huwa bla qies. Fit-tmiem din iċ-ċelebrazzjoni solenni tal-Qudiesa se nirċievu l-barka apostolika bl-indulġenza plenarja li taħfer kull pina marbuta mad-dnubiet. Ejja għalhekk narfu ħtijietna u numiljaw ruħna taħt lejt setana ta' Alla biex hu jerfana meta jasal il-waqt. Nitolbu flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni bħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt mirijieti, ħtija tiegħi, l-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli għad-dissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u għat-talb u l-merti tal-imqazza Marija dejjem Verġni, tal-qaddisejn l-Apostli Pietru u Pawlu u tal-qaddisejn kollha ta' Alla jagħtikom Alla ħanejn li jista' kollox okkażjoni tandima tas-sew li tagħti l-frott, qalb dejjem niedma u bidla tal-ħajja, perseveranza fl-emejjel tajba. Jaħfrilkom tnubietkom kollha u jwassalkom għal ħajja ta' dejjem. Amen. Christe,
Gloria in excelsis Deo. Nitolbu. O Alla, inti konsagrajt l-libnek il-wahdini bl-Spiritu Santu u għamiltu l-Messija u l-Mulej. Fil-ħnina tiegħek għamel li aħna li għandna sem mill-konsagrazzjoni tiegħu inkunu xhieda tal-fidwa quddiem id-dinja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-liturġija tal-kelma illum tippreżentalna dan l-aspett sabiħ tas-saċerdozju illi huwa il-konsagrazzjoni tal-persuna għas-servizz ta' Alla u tal-Knisja tiegħu. Sejrin ixandru l-kelma tal-Alla żewġ seminaristi. L-Ispirtu ta' Sidi l-Mulej fuqi, għax il-Mulej konsagrani biex inwassal il-bxara tajba lil-fqajrin, bat nindewwi il-qalb miksura, biex inħabbar il-ħelsin lill-imjasrin u lil-ħabsin il-ftuħ tal-ħabs, biex innidi s-sena tal-grazzja tal-Mulej u jum il-vendetta ta' Alla tagħna, biex infarraġ lill-imniktin, biex inferraħ lil dawk li jibku f'Sijon, natihom kuruna flok irmiet, żejt tal-ferħ flok l-ilbies tal-vistu, lana tal-foħrija flok ruħ mitluqa. Lilkom isejħulkom il-qassisin tal-Mulej, għaddejja ta' Alla tagħna isemmukom. Jien bis-sewwa nħallasom u nagħmel magħhom patt tal-dejjem. Nisilhom ikun magħruf fost il-ġnus u wliedhom qalb il-popli. Kull min jarawhom jarafhom li huma nisel imbierek mill-Mulej. Il-kelma tal-Mulej.
it-tiba tal-mulej irrid dejjem nanni. Flimkien? It-tiba tal-mulej irrid dejjem nanni. Sibt lil David għaddej tiegħi biż-żejt imqaddes tiegħi dliktu. Tkun idi dejjem miegħu u nsaħħu kol bidri. Flimkien? It-tiba tal-mulej irrid dejjem nanni. Miegħu jkun l-fedeltà u t-tiba tiegħi bismi tissaħħaħ il-qawwa tiegħu. Ħajsejjaħ li int missieri u Alla tiegħi, fortizza u salvazzjoni tiegħi. Flimkien? It-tiba tal-mulej irrid dejjem nanni. It-tiba tal-mulej irrid dejjem nanni. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu. Grazzja lilkom Muslim mingħand Ġesu Kristu, ix-xhud fidil, il-kbir fost il-mejtin, il-prinċep tas-slaten tad-dinja. Lil dak li ħabna u li ħalna minn dnubietna bis-saħħa ta' demnu u li għamilna saltna qassisin għal Alla tiegħu u missieru, lilu l-glorja u s-seta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Araw ġej fi sħab u l-għajnejn kollha jarawh u kol dawk li kienu nifduh u reses kollha tal-art jibdew iħabtu fuq sidierhom minħabba fih. Iva, Amen. Jiena huwa l-Alfa u l-Omega, jgħid il-Mulej Alla, li hu u li kien u li għad irid jiġi, dak li jista' kollox. Il-kelma tal-Mulej. Waħalna bis-saħħa ta' demmu għalilna San Ġwan l-Apostlu fil-ktieb tal-Apokalissi u għad-demm imqaddes ta' Kristus Salvatur tagħna illi jiġġedded kull darba fiċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija fuq l-altar. Imma hija l-kelma tiegħu illi twetta aktar dak illi hu ikompli jagħtina bi grazzja. Hija l-kelma li se nisimgħu tixxandar issa fis-silta tal-Vanġelu meħuda mill-Evanġelju skont San Luqa, l-Evanġelista li wkoll il-Knisja qiegħda ixxandar matul din is-sena liturġika fil-ħdud. Dun Joseph Farrugia, wieħed mis-saċerdoti li qed jiċċelebraw anniversarju tal-25 sena saċerdotali, ixxandar il-Vanġelu. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu ġie f'Nażaret fejn kien trabba. Daħal fis-sinagoga tagħhom kif kien imdorri jagħmel nhar ta' Sibt u qam biex jaqra. Taħ f'idejh il-ktieb ta' Iżajja il-profeta. Fetħu u sab fejn kien hemm miktub dan li ġej. L-Ispirtu tal-Mulej fuqi għax hu jikkonsagrani. Batni inħabbar il-ħelsien lill-imjasrin. Inwassal il-bxara it-tajba lill-fqajrin u d-dawl mill-ġdid lill-lomja. Inrott il-ħelsien lill-maħqurin u
u nxandar is-sena tal-grazzja tal-mulej. Imbagħad raġala il-ktieb taħlura lil qaddej u qgħad bil-qiegħda. Għajnejn kulħadd fis-sinagoga kienu msamra fuqu u beda jgħidilhom din il-kitba seħħet illum intom u tisimgħu. Il-kelma tal-mulej. Għajnejn kulħadd fis-sinagoga kienu msamra fuqu. Smajna lil Luqa jirrakkonta minn din il-ġrajja tant importanti li timmarka il-ftuħ tal-Ministeru Pubbliku ta' Ġesu fis-sinagoga ta' Nazzaret raħal twelidu fejn ironikament ma jiġix mill-qoħ. Din hija r-realtà li takkumpanja dejjem il-kelma ta' Alla, kelma illi daqskemm hi milquha tista' tkun ukoll irrifjutata. Nisimgħu issa r-riflessjoni tal-Isqof Anton Tewma. Eżis ħuti saċerdoti, eżis insara, din il-ġrajja li għadna kif smajna mill-kapitlu 4 tal-Vanġelu ta' San Luqa, inħossa li xi ftit jew tirrakkonta l-istorja tagħna s-saċerdoti. Naħseb li aħna xi ftit jew bħal Ġesu. Kellna momenti sbieħ fis-saċerdozju tagħna, il-moment li fih in-nies ta' Nazzaret laqgħuh lil Ġesu u ħassew mugburin bih. U kellna momenti wkoll koroħ fis-saċerdozju tagħna. Forsi il-moment li fih in-nies ta' Nazzaret bdew jiddubitaw, bdew paċċu bejnietom fuq, bdew saħansitra ifittxu u jaħsbu biex jeħilsu minnu. U din hija l-istorja tagħna. Ma nistgħux nippretendu li l-istorja tagħna tkun differenti minn dik tal-Imgħallem tagħna, minn dik ta' Ġesu. Però hemm verità illi ma nistgħux ninsewha, anzi, li rridu nżommuha kontinwament quddiem għajnejna, kontinwament. Għax l-essenzjal mhix tant ir-reazzjoni tal-oħrajn għas-saċerdozzju tagħna. Mhix tant l-opinjoni tal-oħrajn għalkemm importanti u tista' tgħinna jew tfixkilna. Imma mhix l-iktar ħaġa essenzjali. Il-Vanġelu tal-lum jgħinna niffukaw fuq dak li hu l-iktar importanti fil-mixja tal-istorja tagħna. Fuq il-verità, verità li kull wieħed u kull waħda minna ġimoni, kull wieħed minna s-saċerdoti, imma anke aħna l-insara, kull wieħed minna ġimoni b'dan id-don għażejs, b'dan id-don qaddejs, b'dan is-sem mid-divinità, b'dan is-sem mill-misteru, b'dan is-sem minn Alla, li huwa l-Ispirtu qaddejs, li jagħtina dan ir-rigal, dan id-don kbir tal-Ministeru li nkunu saċerdoti. L-Ispirtu tal-mulej fuqi. Hekk qal Ġesu huwa jagħmel memorjal ta' dak li kien diġà ġara f'ħajtu. Ma ninsewx li Ġesu huwa din l-aċna ta' bejn l-Ispirtu tal-Alla u l-umanità. Ma ninsewx li Ġesu huwa l-istess iben tal-inkarnat bil-qawwa, bid-don tal-Ispirtu Santu. Ma ninsewx li Ġesu ftit qabel din il-ġrajja ta' kapitlu 4 fix-xmara Ġordan quddiem Ġwanni jerġa' jirċievi l-qawwa tal-Ispirtu qaddejs, jerġa' jagħmel memorjal ta' dak li diġà kien oġġettivament, ta' dak li diġà kien imqawwi moni minn Alla bil-qawwa tal-Ispirtu. U issa jerġa' jagħmel dan propju fis-sinagoga ta' Nazzaret. U ftit jew dak li qed nagħmlu aħna illum. Qegħdin nagħmlu memorjal, qegħdin inġeddu, qegħdin nerġgħu ngħixu, nagħmlu esperjenza ta' dik
il-ġurnata li fija aħna ġejna impoġġijin fil-ġemb għal Alla, ġejna konsagrati, ġejna kważi kważi imħarsejn bi grazzja speċjali. Mhux għax aħna iktar jew aħna ikbar, imma aħna differenti. Grazzi għalina biex inkunu ministri ta' Kristu. U għawu l-qofol, għawu l-fokus, għawu l-essenzjal tal-vokazzjoni tagħna. Li aħna kontinwament aħna nġorru lil dan l-ispirtu għaddejs, nġorruh fl-istorja tagħna, nġorruh għal bil-ġrajiet ta' ħajjitna. Interessanti għax anki l-Vanġelu tal-lum ftit qabel niltaqgħu mal-ġenealoġija ta' Ġesu li tasal saħansitra f'Salluqa sa' Adam. Din hija l-konsagrazzjoni ta' Ġesu, hija l-konsagrazzjoni tal-umanità tiegħu. L-Ispirtu Talla li jidħol fl-umanità tiegħu, fil-persuna tiegħu. U din il-konsagrazzjoni tagħna. L-Ispirtu Talla li jikkonsagra il-persuna u l-ġrajiet ta' ħajjitna, li jikkonsagra il-preġi u d-difetti tagħna, li jikkonsagra il-ġejt li nagħmlu u anke n-nuqqas ta' ġejt li nagħmlu. Tant jikkonsagra Alla li saħansitra kultant fil-providenza tiegħu jinqeda saħansitra bid-djufijiet tagħna, bid-dnubiet tagħna biex jasal għand l-oħrajn. U dan hu misteru kbir. Dan hu misteru kbir li qatt ma nistgħu nneħħuh minn quddiem għajnejna. Għax kif jgħid minn quddiem għajnejna, nibdew nirraġunaw ta' bnedmejn u ta' bnedmin biss. Nibdew nirraġunaw bil-moħħ imsejken u uman tagħna waħdu u ma naslux. Nispiċċaw jew nimlew rasna jew ngħixu qtieħ ta' qalb. Nispiċċaw jew dejjem nistennew nippretendu, dejjem nixtiequ iktar, qatt maħna kuntenti bina nfusna, kważi rrabjati ma' nfusna u mad-dinja, jew nkella bil-maqlub inserħu rasna li aħna mhux biss salvati imma salvajna, li dak li kellna nagħmlu mhux biss għamilnieh imma issa jistħoqulna l-merti, illi jistħoqulna il-prosit u l-premji tal-ħajja tagħna. Jekk aħna noħorġu minn dan li huwa l-essenzjal ta' ħajjitna, li aħna midlokejn b'dilka, din id-dilka tal-Ispirtu Santu. Ekku dalodu, ek nixtieq li niftakru l-koll flimkien għalfejn aħna midlokejn. Għalfejn aħna midlokejn. Aħna midlokejn biex neħilsu. Biex neħilsu li l-imjasrejn u neħilsu li l-maħqurejn. Interessanti għax dan il-verb jintuża darbtejn, neħilsu. U jekk immorru għall-oriġinal, nindunaw li huwa verb ta' maħfra. Ħelsien marbut mar-rikonċiljazzjoni, mar-restawrazzjoni, ħelsien marbut mar-remissjoni tal-fqajrejn, tal-imjasrejn, tal-maħqurejn. Aħna imsejħin l-ewwel qabel kollox biex neħilsu, però ma ninsewx li l-ewwel oġġett ta' dan il-ħelsien huwa jien huwa kull wieħed u kull waħda minna. Il-ħelsien li rridu fil-qalb tagħna nħallu lil Mulej jagħmel. Il-ħelsien li rridu fil-qalb tagħna nħallu lil l-Ispirtu ta' Alla jagħmel fl-istorja tagħna. Il-konsagrazzjoni mhix mument, imma storja. Palma kienet fil-ħajja ta' Ġesu, ma kienitx mument, imma kienet storja. Kienet il-ħajja. Tallem minn dak li bata xi tfisser lotja, xi tfisser l-obbedjenza. Tallem mill-istorja tiegħu Ġesu. Ipoġġi fil-prattika id-don tal-Ispirtu Santu, jgħix il-konsagrazzjoni, jgħix dan id-don, dan ir-rigal li l-missier tagħ. Għalhekk noqogħdu attenti biex ma nħossux diviżjoni f'ħajjitna bejn il-ġrajiet li jiġrulna, anki d-djufijiet tagħna, anki saħansitra d-nubiet tagħna u s-saċerdozju. Noqogħdu attenti biex ma nagħmlux distinzjoni, differenza, separazzjoni f'ħajjitna bejn momenti u momenti. Il-persuna tagħna jikkonsagrata u kull ma aħna u kull ma nagħmlu u taħt il-kappa ta' dan l-Ispirtu ta' Alla li hu tagħna brigal.
Aħna msejħin ukoll biex nagħtu d-dawl, mhux biss biex ngħinu fil-ħelsien, biex nagħtu l-libertà, imma biex nagħtu d-dawl lill-omja. U msejħin ukoll biex inwasslu aħbar tajba, nwasslu Vanġelu. Dawn huma it-tlet verbi li hemm użati fil-mission statement ta' Ġesu. Il-verb tal-ħelsien, ħelsien lil maħqurejn u lil imjasrejn, il-verb ta' id-dawwa li nagħtu d-dawl u l-verb li ħor li nwasslu l-aħbar tajba. Huma verbi kollha fil-pożittiv. Il-bniedem tal-lum għandu bżonn il-ħelsien, għandu bżonn jara, għandu bżonn id-dawl u għandu bżonn jisma' aħbar tajba fost il-ħafna qtuħ ta' qalb, ta' aħbarijiet negattivi suwed li ngħixu, li nisimgħu madwarna. U din hija s-sena tal-grazzja tal-mulej. Kemm hi xi ħaġa sabiħa li niftakru li aħna msejħin biex ngħinu lil poplu ta' Alla jgħix jowm il-mistrieħ. Is-sena tal-grazzja, is-sena tal-ġublew. Is-sena tal-ġublew dik li kienet tfisser u dik li tfisser. Nidħlu fil-mistrieħ ta' Alla. Nidħlu f'din il-paċi, nidħlu f'din il-kalma, f'dan il-kwiet, nidħlu f'din il-pożittività, nidħlu fil-maħfra, nidħlu fl-imħabba. Id-doni kollha li jsemmi San Pawl fl-ittra tiegħu lill-Galatejn marbutin mal-frottijiet tal-Ispirtu. Il-ħnien għalena, t-tieba, il-kontroll fuqna nfusna. Dan u l-ġublew, dan jum is-sibt, jum il-mistrieħ. Ma ninsewx li il-ġublew għandu storja antika ħafna. Il-ġublew mhu xajr is-7 snin għal 7 darbiet. 49 sena, l-50 sena is-sena tal-ġublew. Għaliex għax in-numru 7 ifakkar fil-jum li fih Alla fil-ħolqien bħala parti mill-ħolqien jistrieħ. Jistrieħ. Isib lilu nnifsu lilna u aħna nsibu lilna nfusna u lilu u lil xulxejn. Għalhekk huma fil-pożittiv, fil-verbi illi juża Ġesu fil-Vanġelu tal-lum u għalhekk jevita, jelimina il-jum tal-vendetta tal-ħaq tal-mulej li smajna fl-ewwel qari kapitlu 61 ta' Iżajja. Għax aħna msejħejn biex inkunu din l-enerġija pożittiva, dan l-Ispirtu ta' Alla fid-dinja ta' żmienna li tant għandna bżonna. Ejjew l-ewwel qabel kollox dal-għodu nirringrazzjaw lil Alla għal dan id-don tal-Ispirtu. Ejjew nerġgħu niskopruh fina. Jiena nifhem li kull wieħed minna għandu s-sentimenti tiegħu. Forsi min għandu qalbu mtaqla. Forsi min għandu qalbu ferħana. Forsi min iħoss il-qtuħ ta' qalb. Forsi min iħoss lejja. Forsi kultant min iħoss anki sensi ta' depressjoni. Din hija l-ħajja tagħna, hija l-ħajja ta' Ġesu. Dawn l-emozzjonijiet u s-sentimenti jinsabu wkoll fis-sinagoga ta' Nazaret. Anki Ġesu kellu dawn is-sentimenti. Anki Ġesu prova l-istess emozzjonijiet tagħna l-bnedmin. L-Ispirtu s-Santu ma jagħmilniex imjon anki minn emozzjonijiet ta' tbatija, anzi. Ħafna drabi dawn l-emozzjonijiet ta' tbatija huma il-wiċċ ieħor tal-imħabba. U sakemm huma l-wiċċ ieħor tal-imħabba, ejjew nirringrazzjaw lil Alla anke ta' dawn l-emozzjonijiet jekk itaqluna, jekk inħossuhom diffiċli f'ħajjitna. U lilkom eżis ħutin Sara, eżis ħutna, nitlobkom titolbu għalina, itolbu ħafna lina. Nitlobkom tenuna, nitlobkom tieħdu paċenzja bina. Nitlobkom fuq kollox tħobbuna. Is-saċerdot għandu bżonn l-imħabba tal-insara. Is-saċerdot fis-solitudni tiegħu li ħafna drabi ma tkunx faċli, tkun diffiċli, għandu bżonn li jkollu s-sapport ta' ħbiberiji, ta' mħabba vera, mħabba matura, imħabba li tgħinu jersaq lejn Alla. U l-aħħar kelma għalina s-saċerdoti. Ejjew nkunu dejjem iktar maqudin flimkien. Ejjew naħsbu darbtejn qabel ma ngħidu kelma fuq xulxejn. Anki fil-moħbi, anki fil-kwiet. Ejjew noqogħdu attenti qabel ma nikkundannaw lil xulxejn.
ejjew nissapportjaw il-xulxejn, ejjew nkunu ħbib tas-sew ta' xulxejn f'Ġesu. U ngawdu kollha kemm aħna. Għax illum jien u għada jint. Illum fil-bżonn jien, għada fil-bżonn jint. Il-mulejja tina li f'din l-Ewkaristija nerġgħu niskopru is-sabiħ tal-vokazzjoni tagħna, tal-ordinazzjoni tagħna, anki jekk imħallat dan is-sabiħ b'ferħ u dbatija. Ta' min jixtar sewwa dawn il-kelmiet li l-isqof Anton Tewma dal-għodu f'din il-quddisa ta' dberik ta' żjud għal prinċipalment li s-saċerdoti tiegħu, is-saċerdoti tagħna, imma laqtitni ħafna wkoll dik l-istedina li jagħmel fl-aħħar biex aħna l-poplu Tella nissapportjaw bl-imħabba tagħna lis-saċerdoti tagħna, speċjalment il dawk li jkunu għaddejjin momenti ta' diffikultà u ta' solitudni. Forsi eħfef nikkundannaw niċċelebraw it-twaqqif tas-saċerdoti. Però aħna msejħin sabiex inħobbuhom kif ħabbhom Ġesu meta għażilhom u jkompli għażilhom għalih minkejja id-djufijiet tagħhom. Li jagħmlu fl-ordinazzjoni tagħhom. Ekku smajna li issa se jsir it-tiġdid tal-wedit saċerdotali, is-saċerdoti miġbura mal-isqof iġeddu l-wedit li jagħmlu fl-ordinazzjoni preżbiterali tagħhom. Issir it-tifkira ta' dak il-jum meta l-mulej Ġesu ta' sem is-saċerdozzju tiegħu lill-apostli u lilna. Aħna niċċelebraw din it-tifkira. Tridu intom iġġeddu quddiem l-isqof tagħkom u quddiem il-poplu qaddis ta' Alla il-wedijiet li darba għamiltu. Ħut Jeżis, tridu intom tintrabtu aktar mal-mulej Ġesu u ssiru tixbħu iżjed billi tiċħdu lilkom infuskom u twettqu dawk il-wedit li intom imqanqlejn mill-imħabba ta' Kristu għamiltu b'ferħ kbir meta aċċettajtu l-uffiċċja qaddisa tagħkom fil-Knisja tiegħu dakinhar tal-ordinazzjoni saċerdotali tagħkom. Tridu intom tkunu amministraturi fidili tal-misteri ta' Alla fl-Ewkaristija mqazza u fl-azzjonijiet liturġiċi l-oħra u li b'fedeltà kollha fid-dawl ta' Kristu ir-ras u r-raj taqdu id-dmir qaddejs li tgħallmu imqanqlejn mhux mir-reba tal-ġid imma biss mill-ħeġġa l-irwieħ. Kieġobkom inqumu bil-bieqfa. U intom u li Jeżis itolbu għal presbiteri tagħkom biex il-mulej jixerret fuqhom bil-kotra l-ġid tiegħu ħalli huma bħala ministri fidili ta' Kristu il-qasis il-kbir tagħna iwasslu komandu li hu lajn tas-salvazzjoni. Kristu ismana, Kristu il-qatt tal-btan. U jitolbu għalija wkoll biex inkun fidil fil-qadi ta' dmir apostoliku għafdat lili fiċ-ċokon u fid-djufija tiegħi. U nsir fostkom ixbija ħajja u dejjem iżjed perfetta ta' Kristu li hu l-qassejs ir-raj tajjeb li mallem u l-qaddej ta' kulħadd. Kristu smana, Kristu il-mulej ħarisna l-koll fl-imħabba tiegħu u jalla jwassalna l-koll kemm aħna rajja u merħla fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nibqgħu bil-wifqa. F'dan il-mument flimkien mal-offerta tal-ħobs u l-imbit li jsiru il-ġisem u d-dem ta' Kristu għalina ser jiġu offruti wkoll 3 urni. L-ewwel u t-tieni mimlijin biż-żejt tal-katekumeni u tal-morda li jiġu imbirka u t-tielet li fija hemm iż-żejt li jitħallat mal-balsmu u li jiġi jikkonsagrat bħala żejt tal-griżma. Inkantaw flimkien. Il-kor issa se jkanta innu sabiħ lil dik is-siġra taż-żebbuġ illi minna jittieħdu dawn iż-żjud. Kif nafu huma żjud illi sejrin jiġu użati fid-diversi sagramenti kif smajna jiġi nfisser iż-żejt tal-griżma tal-morda, iż-żejt tal-katekumeni użat fis-sagrament tal-Magħmudija illi l-Knisja sa mill-qedem iċċelebrat b'mod partikolari fil-lejl qaddis tal-Għid u iż-żejt tal-griżma tal-isqof u l-ordinazzjoni sagra, jiġifieri iż-żejt
il ħajjiġi konsagrat. Dawn qed jittellaw minn saċerdoti diversi, żejt tal-morda qed jittella minn Monsignor Giuseppe Gauci u Monsignor Giuseppe Bezzina. Iż-żejt tal-katekumeni minn Dun Manuel Kutajjar u Dun Salf Vella. Il-fwiħa li se titħallat maż-żejt tal-Griżma minn Patri Marcello Girlando Franġiskan. U ż-żejt propju tal-Griżma, ż-żejt ħajjiġi konsagrat minn Dun Joseph Farrugia u Dun Ruben Mikallef. L-ewwel imma iż-żejt tal-Griżma tal-morda li bħalissa kif qed taraw qed jitrassaq furna minn żewġ saċerdoti quddiem l-isqof biex ikun hu l-ewwel żejt illi sejjer jiġi imbierek bit-talba li ser nisimgħu. Din hi l-offerta taż-żejt għal konsagrazzjoni tal-katekumeni. Fil-fatt smajna li dak iż-żejt appuntu huwa iż-żejt għal konsagrazzjoni tal-katekumeni użat fil-Magħmudija. U Alla missier ta' kull faraġġ, intrid li permezz ta' ibnek il-morda jitfejqu mill-mar tagħhom. Fit-tiba tiegħek għati widen għat-talb tal-fidi, ibad mis-sema d-difensur l-Ispirtu Qaddis tiegħek fuq dan iż-żejt li jintoġbok nislu mis-siġar għas-saħħa tal-bniedem, xerret fuqu il-barka qaddisa tiegħek biex dawk kollha li jindilku bih ikollhom il-ħarsien fil-ġisem u r-ruħ u jeħilsu minn kull dbatija, minn kull nuqqas ta' saħħa u minn kull mart. Jitbierek minnek għalina mulej dan iż-żejt qaddis tiegħek f'isem Sidna Ġesu Kristu. Amen. Mela kif ħabbarna dritt qabel dak kien iż-żejt għas-sagrament tal-Griżma tal-morda. Waqt li issa t-tieni żejt li sejjer jitressaq huwa appuntu iż-żejt għal konsagrazzjoni tal-katekumeni, iż-żejt li huwa wieħed miż-żewġ żjud li sallum rit antik ħafna jintuża fis-sagrament tal-Magħmudija dan qed jittella minn żewġ saċerdoti oħra waqt il-kor ikompli jkanta ir-ritornel sabiħ feddej tajjeb qalb ferħana lilek nagħtu it-tifħir tagħna. Din hi l-offerta għaż-żejt tal-konsagrazzjoni tal-katekumeni. Irroddu ħajr lil Alla. O Alla, qawwa u ħarsien tal-poplu tiegħek kbierek dan iż-żejt li jintħlaq bħala sinjal ta' qawwa u saħħaħ il-katekumeni li jindilku bih. Għatihom l-erf u l-qawwa tiegħek biex jifhmu aħjar l-Evanġelju ta' Kristu. Qawwilhom qalbhom għad-dmirijiet tal-ħajja nisranija u għamilhom muriet adottivi xirqa tiegħek biex jieħdu twelid ġdid fil-Knisja tiegħek u jgħixu ħinja fija bi Kristu Sidna. Amen. U t-tielet proċessjoni biż-żejt illi qed jitressaq issa quddiem l-isqof hija dik tal-żejt tal-Griżma li se jiġi konsagrat. Dan ma telax waħdu imma jitla wkoll bil-fwiħa bil-balzmu li se titħallat miegħu. Din hi l-offerta ta' żejt għall-Griżma mqazza. Inroddu ħajr lil Alla. U f'dan il-mument isir ġest importanti u sinifikattiv immens. L-isqof iħallat ma dan iż-żejt il-balzmu li jirrappreżenta l-fwiħa tal-Ispirtu s-Santu. Ma ninsewx li l-kelma Griżma tfisser appuntu dilka biż-żejt. Dan huwa żejt infakkar li ser jintuża għal konsagrazzjoni ta' saċerdoti ġodda u anki sfijiet jekk ikun hemm bżonn, kif ukoll għal konsagrazzjoni ta' dawk li jirċievu l-Griżma tal-isqof. Ħuti Jeżies, nitolbu lil Alla l-Missier li jista' kollox
biex ibierek u jqaddes din il-griżma. U biex dawk li jindilku bija minn barra iħossu l-ġid tagħha minn ġewwa u tkun tistħoqilhom il-fidwa mingħand Alla. Biex tidher aktar il-qawwa tal-Ispirtu ta' Alla illi fil-Skrittura mqazza jidher ukoll bħala nifs, bħala riħ sa mill-bidu, sa mill-ktieb tal-Ġenesi, l-isqof nefaħ fuq dan iż-żejt u sejdin it-talba sabiħa. Li tkabbar u tmexxi l-qudiem kull ġid tar-roħ fit-tiba tiegħek il-qarrat il-ħajr li bil-qima kollha l-Knisja ferħana qed tagħmillek permezz tagħna. Int fil-bidu ried li l-art nibbet is-siġar li jagħmlu l-frott tagħhom u fosthom is-siġra taż-żebbowġ li minna nieħdu dan iż-żejt mill-itjeb li bih ninqdew għal griżma mqazza. David, imnebbaħ mill-ispirtu tal-profezija, għaraf minn qabel il-misteri tal-grazzja tiegħek u għandna li ż-żejt jagħmel lil wiċċna jiddi. Meta l-ilma tad-dilluvju niżel fuq l-art u ħasel id-dinja minn ħżunitha, il-ħamiema bil-fera taż-żebbuġ f'munqara xandret li jisliem reġa' ntrat lill-art u bekk intajtna xebħ tad-don li wara żmien battilna. Imbagħad fil-mirja ta' żminijiet għarraftna sewwa it-tifsira ta' dan ix-xebħ. Għax wara li bl-ilma tal-magħmudija nitnatfu minn ħtietna kollha, dan iż-żejt imqaddes li jindilek fuq ġbinna jimla l-wiċċna bilena u f'qalbna jroddilna sliem. Int ordnajt lil qaddej tiegħek Mosè biex lil ħoħ Aaron wara li jnatfu bl-ilma jidilku wkoll b'dan iż-żejt u hekk jikkonsagrah għas-sejs. Ġie ieħor wisq akbar u rejtna meta ibnek Ġesu Kristu Siedna ried li l-ġwanni jagħmdu fl-ilma tal-Ġordan għax jien dak il-ħin mis-sema bad fuq l-Ispirtu Santu f'sura ta' ħamiema u bil-leħen li nstama tajtna xhieda tal-għaxqa li sibt fibnek il-waħdini ekta bil-ħaq ritturi fis-sewwa dak li fuqu kien ħabbar il-profeta David meta qal dilkek Alla tiegħek b'żejt ta' għena aktar minn sħabek. Nitolbuk għalhekk mulej biex il-barka tiegħek tqaddes dan iż-żejt ħolqien tiegħek. Ixħed fih il-qawwa tal-Ispirtu Santu bis-seta wkoll ta' Kristu tiegħek li għall-isem qaddis tiegħu issemmiet il-griżma li biħoġbok tikkonsagra lik assisejn u slaten, profeti u martri. Wettaq nitolbuk din il-griżma biex lil dawk li se jġeddu bil-ħasir ta' ruħhom fil-magħmudija tejjhom tajjeb għas-sagrament tas-salvazzjoni u tal-ħajja. Għamel li wara li jindilku b'din il-griżma li tqaddes u ma jeħilsu mit-taħsir tal-ewwel twelid, isiru tempju tal-kobor tiegħek u jibdew ixerdu madwarhom il-fwieħa ta' ħajja tajba li toġbok. Għatihom din id-dilka mqazza biex skont il-ħsieb moħbi tiegħek jiksbu l-ġieħ ta' slaten assisejn u profeti u jxiddu fuqhom il-libsa tal-uffiċċju li qatt ma jittiefes. Jalla tkun griżma ta' salvazzjoni għal dawk li jitwildu mill-ġdejt mill-ilma u l-Ispirtu Santu. Tagħtihom sem mill-ħajja ta' dejjem u sseħibhom fil-glorja tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Talba tas-sew sabiħa din it-talba tal-konsagrazzjoni taż-żejt tal-griżma illi mhux biss tagħti l-istorja biblika teoloġika tat-tifsira vera ta' dan iż-żejt, imma wkoll l-iskop li għalih jiġi konsagrat. Kollox idur mal-missjoni li toħroġ minn Kristu Ġesu. L-isem tiegħu Kristu bil-Grek, naturalment l-isem li jingħata lilu minn San Pawl l-ewwel darba fl-ittri tiegħu, ifisser il-midluk biż-żejt, dak li huwa magħżul għall-missjoni, magħżul u mibgħut minn Alla. U aħna nipparteċipaw f'din il-missjoni ta' Kristu bħala saċerdot, profeta u sultan. Xi studenti li sejrin jirċievu l-griżma tal-isqof din is-sena mill-qasam tal-Mużew tal-Bniet fil-Belt Victoria, kif ukoll lajċi oħra li huma jaħdmu ma' saċerdoti jew huma minn familji ta' saċerdoti, rajn hemmhekk anke lil Ġuża Cardona li hija involuta fil-ħidma mal-grupp tas saċerdoti minn 7 sena il fuq, tellu l-offerti għas sagrifiċċju Ewkaristiku li issa
jiġi ċelebrat fuq l-altar f'din it-tieni parti tal-qudiesa ta' dalodu fil-Katedral ta' Għawdex immexxija mill-Isqof Anton Tewma, il-qudiesa ta' tberik u l-konsagrazzjoni taż-żjud. Il-Kappella Sancte Maria Assunta tal-Katedral ta' Għawdex taħt id-direzzjoni ta' Matthew Sultana tkompli tanima din il-liturġija sabiħa ta' dalodu, l-unika liturġija illi tiġi ċelebrata fid-djoċesi kollha, waqt illi il-Knisja bil-mod il-mod tistenna biex tidħol f'dawk is-sigħat iż-żbieħ illi fihom takkumpanja lis-sit u mulej tagħha tul il-passjoni, il-mewt u l-qawmien tiegħu. Il-lejla fil-knejjes kollha tad-dinja, fil-knejjes tad-djoċesi tagħna wkoll allura iċ-ċelebrazzjoni tat-tifkira ta' twaqqif tal-Ewkaristija u l-ħassil tar-riġlejn u dritt wara is-Santissimo Sagrament jitqiegħed fl-altar tar-Ripożizzjoni li bidrawha antika illi kien dija San Filippo Neri f'Ruma inżuru s-seba' knejjes biex nakkumpanjaw il-Ġesu fil-momenti tal-passjoni tiegħu. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej biex is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek inaddafna bil-qawwa tiegħu mid-nubiet tagħna tal-imoddi, iwettaqna fil-ħajja tal-grazzja u jmexxina l-quddiem fit-triq tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nissuħar lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xiraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Inti konsagrajt lil ibnek il-waħdini bl-Ispirtu Santu u għamiltu l-qassis il-kbir tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. U biħsib li ma bħalu oġbok tordna li s-saċerdozzi waħdini tiegħu jibqa' dejjem fil-Knisja. Għax hu mhux biss iżejjen b'saċerdozzi regali lil poplu miksub minnu. Iżda wkoll fl-imħabba tiegħu għalina bħala ħutu jagħżel lil xi wħud minna u bit-tqejjid tal-idejn iseħħibhom miegħu fil-Ministeru qaddis tiegħu. U huma f'ismu iġeddu s-sagrifiċċju tal-fidwa tal-bniedem fl-ikla tal-għid li jħejju għal uliedek. Imexxu l-imħabba l-poplu, imexxu bl-imħabba il-poplu qaddis tiegħek, jgħixuh bil-kelma tiegħek u jqawwuh bis-sagramenti. Huma jiddedikaw ħajjithom għalik u għas-salvazzjoni ta' ħuthom. Iħabirku ħajsiru xbija ta' Kristu u b'qalb sħiħa jagħtuk dejjem xhieda tal-fidi u tal-imħabba tagħhom. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek.
Dominus Deus in excelsis. In excelsis. Missier ħanin, mitċokontana nitolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna, ilqa u birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna għas-sagrifiċċju. Aħna nofruhom lok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u Kattolika. Għatija sliem, ħarisa, għaqqada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jisħoqli u mal-isfijiet kollha li jħadnu u jistqarru il-fidi vera u Kattolika li għaddewna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek u f'dawn kollha li hawn madwarna. Inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għalihom aħna nofrulek u huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruhom u jaqgħu is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw. Huma jresqu bit-talb u x-xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Mseħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba, inġeddu bil-qima t-tifkira tal-Glorjuża dejjem Verġini Marija, Alla u Siedna Ġesu Kristu, ta' raġel tagħha San Ġusepp, tal-Apostlu l-Martri tiegħek Pietru, Pawlu, Andrea, Ġagbu, Ġwanni, Tumas, Ġagbu, Filippu, Bartilmew, Mattew, Xmunu, Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċipirjan, Lawrenz, Grisogonu, Ġwanni, Pawlu, Kozma u Damjan, u tal-qaddisin tiegħek kollha, għal-mertu it-talb tagħhom, għenna f'kollox u ħarisna. Ilqa nitolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-masulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta, għamel li tkun kollha kemm hi tiegħek, wettaqa qaddisha ilqaħħa biex issejr għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz Siedna Ġesu Kristu. U għawl il-lejl qabel ma bata, ħajl ħobs f'idejn qaddisa u imbirka tiegħu, refa' għajnejh lejn is-sema, lejk Alla missieru li tista' kollox, radlek il-ħajr, birek, qasal, tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ġisem imqaddes ta' Ġesu imsammar għalija fuq is-salib, jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Ekku koll wara rikla, ħadan il-kalċi għażiż f'idejn qaddisa u imbirka tiegħu, reġa' ratt il-ħajr birek tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu il-koll,
għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Demm imqaddes ta' Ġesu inċarċar għalija fuq is-salib, jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluħ glorjus tiegħu fis-sema, nofru lis-sebt tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja qaddisa bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tieba u sliem, ilqaħħom bħalma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġustijek Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham u s-sagrifiċċju li joffrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis vittma bla teba. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk, Alla li tista' kollox, għamel li l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-artal tiegħek fis-sema biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-artal u nitqarbnu bil-ġisem imqaddes ta' ibnek nimtlew b'kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Magħmudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-sliem. Ħenna għalihom mulej wagħti lilhom u lil dawk kollha li jistrieħu fi Kristu il-għena, id-dawl u s-sliem. Lilna wkoll mitinbin għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotta tal-ħnina tiegħek għatina sehem fix-xirka tal-qaddisin apostli u martri tiegħek Ġwanni, Stifnu, Mattija, Barnaba, Ignazju, Alessandru, Marcellinu, Pietru, Felicita, Perpetua, Agata u Lucia, Agnese, Cecilia u Anastasia, u tal-qaddisin tiegħek kollha daħħalna fil-wirt magħhom, mhux għall-merti tagħna, iżda għall-ħnina u l-maħfra tiegħek fi Kristu Sidna. Bih mulej indejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, dbirku u tqassmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Issirna li inti bismewi, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna, bħalma naħfru lil minu ħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-der. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni
Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi. La tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li inti trid fija, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-moment tal-paċi, il-moment li fih l-isqof u s-saċerdoti wkoll jgħaddu lil xulxin din il-paċi illi tibqa' dejjem il-paċi ta' Kristu irxoxt. L-isqof jagħti l-bewsa tal-paċi jew it-tanniqa tal-paċi lil konċelebranti prinċipali flimkien miegħu li huma Monsignor Giuseppe Gauci mill-parroċċa ta' San George tjalaq 60 sena saċerdot u s-saċerdoti l-oħra li qed jiċċelebraw ukoll anniversarji Monsignor Giuseppe Bezzina mill-parroċċa tal-Katedral, Dun Manuel Kutajjar mill-parroċċa ta' San Lawrenz u Dun Salv Vella mill-parroċċa tax-Xewkija. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li jerfa' fuq u l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Kristu u dak li niżel mis-sema u ġie fid-dinja għalina l-bnedmin, imġarba fir-ruħ u l-ġisem minħabba dnubietna, u dak li sar bniedem fil-ġuf safi tal-Verġni Marija u der fostna bħala bniedem, fil-ġisem ibati bħal tagħna, u dak li tabba biħtijietna u li bl-ispirtu tiegħu li ma setax imut eret il-mewt li kienet toqtolna. Kristu u dak li ġie meħud tal-qatla bħal ħaruf u dak li ħelisna mill-jasar tad-dinja kif il-lut ħelsu mill-jasar tal-Eġittu u dak li salvana mill-madmat tax-xitan kif salvaw il-lut mill-madmat tal-Farawn u dak li mmarka r-ruħ ta' kull wieħed minna bl-ispirtu tiegħu u l-ġisem ta' kull wieħed minna bid-demm tiegħu. U l-ħaruf li ma fetaħx fommu, il-ħaruf li ġie maqtul, il-ħaruf li twilet minn Marija, in-naġa l-aktar ħelwa, il-ħaruf li ttieħed mill-merħla għal qatla manżul ix-xemx u mitfum bil-lejl. Fuq is-salib ebda għadma ma nkissritlu u taħt l-art ma rax it-taħsir, imma qam mill-imwiet u miegħu qajjem il-bniedem minn qiegħ il-qabar. Kliem tassew qawwi u dens bit-tifsir meħud mill-omelija antika fuq lejt il-kbir ta' Melitone, isqof ta' Sardi, omelija tal-ewwel sekli tal-ħajja nisranija. Riflessjoni li iddaħħalna aktar fil-qalba ta' dan il-mument għażiż illi fih dawk hawnhekk preżenti fil-Knisja jibda mis-saċerdoti miġbura madwar l-altar tal-mulej jirċivu l-Ewkaristija. Ejja waħna li ma nistgħux nirċivu sagramentalment lil Ġesu, nagħmlu din it-qarbina tax-xewqa bil-qalb. Ġesu, jiena nemmen li inti nsabta bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija, irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Intaf nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma la darba bħalissa ma nistax nilqek fija sagramentalment. Nitolbok tiġi fija spiritualment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba lik
biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Fl-enċiklika illi tagħna l-Papa Franġisku ftit ta' xhur ilu dwar il-qalb imqazza ta' Ġesu, l-enċiklika Dilexit Nos, f'numru 215 u jagħmel riflessjoni sabiħa dwar din l-imħabba tal-qalb ta' Ġesu illi tidher fil-vokazzjoni ta' kull wieħed u waħda minna li nkunu għaddejja ta' xulxin. Vokazzjoni li tas saċerdot fis-saċerdozzju ministerjali u ta' kull wieħed u waħda minna fis-saċerdozzju komuni. Jgħid il-Papa Franġisku, u qed jibgħatek ix-xerret il-ġid u jimbuttak minn ġewwa. Għalhekk Ġesu jsejjaħlek b'vokazzjoni ta' qadi. Tista' tagħmel il-ġid bħala tabib, bħala om, bħala għalliema, bħala saċerdot. Kull fejn tkun tista' tħoss li hu qed isejjaħlek u jibgħatek tgħix din il-missjoni fuq l-art. Hu stess qiegħed jgħidlek, qiegħed nibgħatkom. Dan jagħmel parti mill-ħbiberija tagħna miegħu. Għalhekk biex ħbiberija bħal din timmatura, hemm bżonn li tħallih jibgħatek twettaq missjoni f'din id-dinja b'fiduċja, b'ġenerożità, b'libertà, bla biża'. Jekk tingħalaq fil-kumditajiet tiegħek, dan mhux se jagħtuk ċertezza, għax il-biżgħat, is-swiet il-qalb, id-dwejjaq dejjem se jitfaċċa. Min ma jwettaqx il-missjoni tiegħu fuq din l-art ma jistax ikun ferħan, ikun ifrustrat. Għalhekk aħjar tħallih jibgħatek, tħallih imexxik fejn iritu. Tinsiex li hu jimxi miegħek. Ma jixħtekx fl-abbiss u jħallik mitluq waħdek tipprova. Huwa jħeġġek u jsieħbek. Dan wiegħed u hekk jagħmel. Jiena magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien. Kelmiet prezzjużi tal-Papa Franġisku, il-Missier Universali tagħna, fl-enċiklika tiegħu Dilexit Nos, jiġifieri huwa ħabna, Ġesu ħabna u taħajtu għalina. Kliem illi b'xi mod rajnieh ukoll rifless fl-omilija sabiħa illi tagħna aktar kmieni waqt din il-liturġija solenni li sqoftaw di X'Anton Tewma, fejn stieden lis-saċerdoti biex jarfu it-teżor kbir tad-don li ngħatalhom bid-dilka tal-Ispirtu Santu, illi huma imsejħa jħadmuh b'umiltà, mhux b'mertu tagħhom, imma b'qadi għall-poplu tal-Alla. Stedinhom ukoll l-isqof sabiex ma jingħalqux fihom infushom jew fid-diffikultajiet li jsibu
fit-twettiq tal-ministeru, imma jinfetħu għal dak ir-riħ tal-Ispirtu illi kapaċi jagħmel bihom ħwejjeġ kbar. Dan ukoll bit-talb tagħna għalihom illum f'jum ħames ix-xirka, il-festa tas-saċerdozju Kattoliku, imma wkoll f'kull ġurnata ejjew impoġġu kif talbet anki Santa Teresina dik it-talba sabiħa lis-saċerdoti tagħna fil-qalb tar-raj il-kbir minn fejn jistgħu jiksbu il-qawwa u kull grazzja għal ħidma tagħhom għal qadi tal-Knisja u tad-dinja. Dan huma l-aħħar momenti f'din ix-xandira diretta mill-Knisja Katedrali ta' Għawdex, il-Katedral tal-Assunta fiċ-Ċittadella fejn qegħdin ngħixu dawn il-momenti sbieħ tal-liturġija tal-Knisja f'dan il-jum solenni ta' ħames ix-xirka filgħodu, il-qudiesa tad-tberik u l-konsagrazzjoni taż-żjud. Illi issa minn hawn ftit tal-momenti oħra il-kappellani tal-15 il-parroċċa Awċija jieħdu magħhom fil-parroċċi biex mill-lejla stess jibdew jintużaw waqt iċ-ċelebrazzjoni tas-sagramenti. Naturalment il-lejla jitwasslu proċessjonalment f'ħafna mill-konċelebrazzjonijiet li jsiru fil-parroċċi, imma mbagħad jibdew jintużaw waqt is-sagramenti. Nitolbu. Fiċ-ċokontana nitolbuku Alla li tista' kollox biex aħna li jġeddidna bis-sagramenti tiegħek jistħoqilna nsiru l-fwieħa ta' Kristu li jgħix wisaltana għal dejjem ta' dejjem. Kjoġobkom qogħdu minuta bil-qiegħda, mhux se ndumu. Eżis ħuti saċerdoti, qabel xejn nixtieq nirringrazzjakom mill-qalb tal-ħidma tagħkom. Il-grazzi forsi ftit tirċevuha minni għax ma nkunx qiegħed magħkom u ħdejkom waqt ix-xogħol tagħkom. Nittama li almenu dawk in-nies li taħdmu magħhom jagħtukom xi ftit sens ta' rikonoxxenza li għalkemm mhux essenzjali imma għandna bżonnu fil-ħajja. Ma nfittxuhx alla ħares naħdmu għalhekk, għax naħdmu għalhekk nistgħu nqogħdu bil-qiegħda u ma nagħmlu xejn. Grazzi mill-qalb tal-li tagħmlu. Nixtieq insellem lis-saċerdoti li ġew minn barra hawn diversi. Grazzi tal-ħidma tagħkom fil-Knisja. Insellem ukoll minn hawnhekk lis-saċerdoti li ma stgħux ikunu magħna ħabba Mart, mod partikolari nsellem lil Monsijur Farrugia, Don Giuseppe Farrugia li żgur qiegħed isegwina minn fuq il-mezzi soċjali. Illum għalaq jew qed niċċelebraw is-70 sena mis-saċerdozzju tiegħu. Insellem lek Don Giuseppe u nweduk it-talb tagħna. Ma nafx jekk smajtux, però dil-ġimgħa ħareġ dokument mid-Dikasteru tal-Kleru fuq il-Qudiesa. Illum se nippruvaw nqasmu lilkom il-koll saċerdoti dan id-dokument. Bħalma jiġri dejjem u xek jiġru wkoll abbużi anki mal-Qudiesa, marbutin mal-Qudiesa. Dan id-dokument pratikament jgħid żewġ affarijiet essenzjali u nixtieq li neħduhom bis-serjetà bħala saċerdoti. Naħseb li tajjeb ukoll jew il-poplu tal-hawnhekk jismana u jkun xhieda ta' dak li aħna nixtiequ nagħmlu biex l-Ewkaristija l-Qudiesa tkun dejjem ċelebrazzjoni denja kif għandha tkun. Id-dokument pratikament jgħidilna li ma nistgħux norbtu tariffi preċiżi mas-sagramenti u inqas mal-Qudiesa. U allura meta hemm l-elemosina tal-Qudiesa kemm jista' jkun ma nabbużawx minnha. Kif jgħid id-drittu kanoniku rridu nirċievu elemosina waħda anki jekk niċċelebraw iktar minn Qudiesa waħda. Dan jerġa' jirrepetih id-dokument propju minħabba abbużi possibbli li jistgħu jsiru. Ukoll punt ieħor importanti li ta' min isemmi huwa li hija ħaġa neċessarja li l-Qudies tagħna jkun reġistrat, nirreġistrawh. Kemm dak li nirċievu jkun għadu mhux imqaddes kif ukoll dak li jiġi mqaddes. Dan biex ma nħallux diffikultajiet warajna. Nieħu l-okkażjoni propju ta' din il-ġurnata għalina l-Qudiesi xi ħaġa essenzjali, fundamentali, forsi hu l-mod ta' kif nistgħu ngħinu lill poplu tal jgħix fil-mistrieħ tiegħu. U aħna wkoll u xek hija l-eżes ħaġa li għandna biex niċċelebrawha mill-aħjar bl-aħjar mod li nistgħu. Dawk is-saċerdoti li mhux se jibqgħu magħna l-ikel f'nofsinhar is-seminarju jistgħu jieħdu kemm dan id-dokument tad-Dikasteru tal-Kleru kif ukoll reġistru ġdejt tal-Qudies se nagħtu lil kull min jixtieq
jistgħu ifittxu lil Fader Daniel Grek, is-segretarju wara l-qudiesa u jagħtihom kopja. Dawk li mhux se jibqgħu magħna għall-ikel is-seminarju. Dawk li se jibqgħu għall-ikel is-seminarju imbagħad nistgħu neħduh direttament mis-seminarju. Fl-aħħar mhux tinqas nixtieq li nagħtu ċabċipa kbira lis-saċerdoti kollha imma mod speċjali lil dawk li għandhom l-anniversarju jew qed jiċċelebraw xi anniversarju llum. Grazzi. Smajtu hemmhekk dawk il-kelmiet ta' ringrazzjament min-naħa tal-isqof għas-servizz imprezzabbli li wettqu s-saċerdoti. Issa sejrin nirċievu il-barka tal-isqof illi magħha marbuta l-indulġenza plenarja, b'mod partikolari wkoll f'din is-sena ġubilari. Nidma meħtijietom imqarrab imqarbna il-barka apostolika bl-indulġenza plenarja. Itolbu lill-Alla għaqdusija tiegħu il-Papa Franġisku għal-isqof ta' Anton waqt nisam qazza omna u fiċru tgħixu f'aqdusija magħha bħajja qaddisa. Il-mulej magħkom. Imbaxxu rasna l-barka ta' Alla. Ikun imbirek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Bl-interċessjoni tal-qaddisejn Apostli Pietru u Pawlu, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Pellegrini tat-tama, l-innu tal-ġublew tat-tama illi il-kor qiegħed ikanta fit-tmiem din iċ-ċelebrazzjoni ta' dalodu illi kif stajtu segwu intemmet b'dawk il-kelmtejn ta' Rat il-ħajr ħerġin mill-qalb tal-isqof għas-servizz li jagħti kull saċerdot, it-tislima wkoll lil Monsignor Giuseppe Farrugia Demek illi inselmulu aħna wkoll qed isegwina żgur live waqt din ix-xandira diretta u nawgurawlu minn qalbna fl-anniversarju saċerdotali tiegħu 7 sena saċerdot kif nawguraw ukoll lis-saċerdoti l-oħra li qed jiċċelebraw l-anniversarji tagħhom. L-isqof semma wkoll dak id-dokument li ħareġ id-Dikasteru għall-Kleru dwar id-disciplina tal-intenzjonijiet tal-Qudies li hu qiegħed joffri wkoll kopja tiegħu traduzzjoni bil-Malti lil saċerdoti kollha preżenti u anke lil dawk li ħajjinaqdu flimkien miegħu dritt wara l-Qudiesa għall-ikel fis-seminarju maġġuri kif saret drawwa sabiħa s-saċerdoti tad-Djoċesi jiġu mistiedna biex jiklu flimkien f'dan il-jum tal-festa tagħhom, il-jum tas-saċerdozju ministerjali Kattoliku, it-twaqqif tas-saċerdozju minn Ġesu fl-aħħar ċena bħal-lejla. Qed taraw ukoll il-kappillani tal-15 il-parroċċa tad-Djoċesi Awċija iġorru f'idejhom it-tliet żjud illi issa jintbagħtu fil-parroċċi, żgur li minn hawn ftit tal-ġimgħat oħra jibdew jintużaw dawk tal-griżma tal-isqof, imma mhux biss iż-żjud ukoll tal-Magħmudija f'xi parroċċi diġà minn nhar is-Sibt ikun hemm iċ-ċelebrazzjoni tal-Magħmudija fil-lejl qaddis tal-Għid kif ukoll id-dilka tal-Morda illi twassal il-grazzja speċjali ta' Alla permezz tal-Knisja lil dawk illi ikunu fil-sodda tal-mar tagħhom jew fil-mument ukoll tal-mewt tagħhom. Infakru li l-lejla l-isqof għażel li jiċċelebra b'mod privat mal-residenti tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex it-tifkira solenni ta' twaqqif ta' l-Ewkaristija, imma
fuq il-mezzi soċjali tad-djoċesi tagħna ser inwasslulkom il-konċelebrazzjoni solenni tat-tifkira tat-twaqqif tal-Ewkaristija ħames ix-xirka filgħaxija propju minn dan il-katedral immexxija mill-Arċipriet flimkien mal-Kapitlu u l-Kleru illi tkun fis-7 tal-lejla. Nħeġġukom ukoll biex issegwu l-momenti l-oħra ta' tridu għad-distalejt, jiġifieri għada l-ġimgħa l-kbira fejn il-funzjoni tal-passjoni tal-mulej, l-azzjoni liturġika anki bl-adorazzjoni tas-salib tkun fit-3 ta' wara nofsinhar u mbagħad sibt ilgħid filgħodu s-sija tal-omm minn Tapinu fid-9 ta' filgħodu u fl-għaxija l-velja solenni tal-għid l-aktar moment importanti fit-8 ta' filgħaxija minn dan il-katedral. Nħallukom tisimgħu dan l-innu sabiħ tal-ġublew tat-tama. Il-proċessjoni tal-saċerdoti li ħadu sem dal-għodu fl-imkien mal-isqof issa tidħol lura fis-sagristija waqt li l-poplu talla bil-mod il-mod aħalli l-awla liturġika ta' din il-Knisja Katedrali. Aħna wkoll inħallukom bil-kelmiet żbieħ tal-liturġija fl-innu tat-tifħir ta' żbieħ il-jum illi jitkanta matul din il-ġimgħa imqazza l-ġimgħa l-kbira u nħalluh bħala meditazzjoni għalina hekk kif nersqu bil-mod il-mod lejn il-ftuħ ta' tridu għad-distalejt. Grazzi lilkom illi kontu ma' qogħdin magħna għal dawn il-momenti eżis. Grazzi lil dawk li segwejtuna permezz tat-televiżjoni, permezz tal-mezzi soċjali, permezz tar-radijiet. Nixtiequlkom minn qalbna tridu tal-għid qaddis tassew. Sqewħal sawtuh bil-qasba, nifduh bl-imsiemer blanza, mill-ġisem sa fi ħareġ u gelgel demmu kollu. U fliema xmara nħaslu is-sema, l-art u l-kwiekeb. Salib, sinjal ta' mħabba, intlaqwa fost is-siġar, m'hemmx oħra tixbaħ lilek fil-frott, fil-wart u l-werqa. Siemer, owda ħelwa, xpis ħelw irfajtu fuqkom. U siġra kbira għolja, il-frijej tiegħek baxxi u rattab lebusija li tagħtek in-natura. Kun sodda radba u xirqa għal-ġisem tar-re tagħna. Int biss kon dik li staqlek il-prezz tal-fidwa tnewwel u tħejji port għal-bniedem biex fih mill-arqa jsalva, maħsul fid-demm imqaddes li taħ il-ħaruf ta' Alla. L-għadwa tajba lil kulħadd.